Il-ġimgħa filgħaxija l-Parlament ta' Malta nxtel blu bħala wirja ta' solidarjetà lejn min għandu l-kundizzjoni tal-awtiżmu. Din hija inizjattiva li qed tittieħed fuq skala Ewropea u li ġib l-isem tal-Ajti ta' Blu li f'pajjiżna saret bis-sem tal-Fondazzjoni Marigold immexxija mis-Sinjura Michelle Muscat flimkien mal-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia. Kampanja effettiva li qed tqajjem iżjed għarfien dwar din il-kundizzjoni li sfortunatament ftit jafu dwarha. Autism Europe hija l-għaqda li nediet l-inizjattiva u Malti la tipparteċipa mill-2014. Is-Sinjura Muscat saħqet li bħala pajjiż Malti attiva fil-ħidmiet favur l-inklużjoni u s-solidarjetà ma' dawk li għandhom l-awtiżmu. Fil-fatt ftit tal-jiem biss wara din l-attività, il-Parlament ser jibda jiddiskuti abbozz ta' liġi biex persuni bl-awtiżmu jgħixu ħajja aktar indipendenti u inklusiva. Waqt li l-bini tal-Parlament ħaxeħta differenti, il-BOV Joseph Kalleja Children's Choir kanta d-diska li nidiet il-kampanja Autism Speaks fl-Ewropa. Kanzunetta li nkitbet apposta l-inizjattiva L-Ajti ta' Blu. Wirja ta' dan it-tip mhijiex biss wirja ta' inklużjoni, iżda wkoll xewqa aktar għarfien dwar din il-kundizzjoni. Muscat temmet id-diskors tagħha b'appell lejn il-ġenituri ta' tfal bl-awtiżmu biex jingħaqdu flimkien mal-Autism Parents Association biex dejjem ikunu vuċi għal uliedhom li huma awtistiċi u jarfu lil pubbliku dwar din il-kundizzjoni. Intant l-avvenimenti komplew matul il-jum tas-Sibt fil-ġurnata dinija l-awtiżmu. Is-Sinjura Muscat kellha ċans iżżur il-kulleġġ ta' San George Preka fil-Furjana fejn iltaqet ma' diversi ġenituri. Fi preżentazzjoni li tat is-Sinjura Muscat fissret kif l-assoċjazzjoni qed tagħti sostenn lil diversi ġenituri u tagħmel dak kollu li tista' sabiex dawn it-tfal ikunu parti integrali fis-soċjetà. Tagħna hi nkomplu ngħidu dawn l-NGOs li kollha kemm huma qegħdin jagħmlu ħafna ġid jsibu support matul kull fażi tal-ħajja tagħhom u allura lantana hu li anke n-nies li mhumiex molqutin jew il-familja tagħhom milquta b'dil kundizzjoni xorta jkunu jafu x'inhu awtiżmu sabiex ikunu hemm ta' support fil-komunitajiet tagħhom.